Il-Kunsill Malti għall-Arti u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol nedew qafas nazzjonali biex l-arti u l-kultura ikunu integrati fin-nurseries tal-futbol f'pajjiżna. Dan il-ftehim se jservi biex tissaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn is-settur kulturali u dak sportiv filwaqt li tingħata priorità lill-kreattività, l-innovazzjoni u l-iżvilupp taż-żgħażagħ. B'dan il-ftehim il-Kunsill Malti għall-Arti se jinvesti 50,000 euro fis-sena sabiex jappoġġja fond dedikat li permetti lin-nurseries tal-futbol biex jintegraw inizjattivi artistiċi u kulturali fil-programmi tagħhom. L-inizjattiva tagħmel parti minn direzzjoni strateġika usa tal-Kunsill biex tissaħħaħ il-parteċipazzjoni kulturali u biex il-kreattività tkun preżenti fi strutturi komunitarji marbuta mal-Viżjoni Malta 2050. L-iffirmar se jibqa' fis-seħħ għal 3 snin u permezz tiegħu se jinħolqu opportunitajiet sostenibbli għat-tfal u żgħażagħ filwaqt li l-ekosistema kulturali tisseddaq permezz ta' kollaborazzjonijiet strutturati sostenibbli. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli qal il-ftehim huwa pass il quddiem li ħares lejn l-iżvilupp sħiħ tal-isportivi sa minn età żgħira. Kemmu sabiħ li qed inżewġu l-isport mal-arti u l-kultura. It-tfal tagħna l-iżvilupp tagħhom u dawn huma modi kif aħna inwasslu lil dawn it-tfal għal milja tat-talenti tagħhom. U li għamilna llum huwa għamilna dil-fużjoni bejn dawn iż-żewġ dinjiet sabiex it-tfal intuhom mod kif waqt li qed jgħaddu l-ħin fin-nurseries tagħhom jagħmlu wkoll espressjoni kreattiva. Il-Ministru għall-Kultura u Imbonnici qal il-ftehim jirrifletti l-impenn elettorali tal-Gvern biex titwessa il-partiċipazzjoni kulturali u sservi ta' mezz sabiex il-kreattività issir parti sinifikanti mill-ħajja ta'